il-bit tal-gazin. Għaxan keddan tajna l-eżempju. Seba' il-sunniet jibbu fil-fita fil-soċjetà. Timber. Presidenti għal-soċjetà il-kolla politika dejjem u kull il-kien. Għaxafni natarat. Għax fil-għalu kol. Pedalisti minn pionieri. Erbatax il-firma strettu. Kolla diqna għal-kbira mal-nebel. Uħut minnom frotta ħastess. L-ramitu. ħadak tal-lu. Maestro Gordon Baldacchino. Xmexxuha bil-qalb. Nistax il-servizz tal-banda verament f'sena għal dwar il-pajjiż. Ħadd ieħor xewqa biss għalih li jsir jafuh jew li jkun